Dan il-biża kollu għaliex mela m'għandkomx fidi? Hija tassew stramba li fil-mument li d-dixxipli ta' Ġesù kienu għaddejjin minn din il-maltempata u joħroġ bin id-domanda mela m'għandkomx fidi din il-biża għalfejn? Ir-raġuni hi għaliex Ġesù jinsab rieqed fuq l-imħadda fil-poppa. Il-poppa li hija l-iktar parti vulnerabbli tad-dajsa, jiġifieri li kieku kellha tera d-dajsa, l-ewwel parti li kienet tinżel kienet il-poppa u l-ewwel persuna li kienet tintilef kienu stess. Iva, Ġesù jinsab fil-problemi kollha tagħna, fl-uġieħ, fil-mart, fil-mewt, fis-salib tagħna u hija tjerfa l-itqal parti tiegħu u aħna qed niġu f'dati nerfgħu biss it-tarf tas-salib tagħna.